Il-Ministeru tal-Edukazzjoni se jgħaddi lill-Pulizija inkjesta li tiddeskrivi l-abbużi li saru fis-sistema amministrattiva li kienet tieħu ħsieb l-Smart Cards. Din l-inkjesta saret wara rapport tal-Awditur Ġenerali li jinvestiga s-sistema mħadma fl-2012 u s-snin ta' qabel. Il-Ministru Evarist Bartolo spjega kif l-inkjesta li tlessiet ftit tal-ġimgħat ilu kienu identifikati għatt abbużi oħra li ma kinux imsemmija fir-rapport tal-Awditur Ġenerali. Aktar minn hekk imma, anke biex titħaddem is-sistema kienet tonfoq il-flus. U apparti minn hekk, is-sistema li suppost tara li ma jsirux abbużi, hi nnifisha kienet qed tabbuża. U għalhekk ordnajna inkjesta u din l-inkjesta jidher li l-abbużi kienu iktar milli semma l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Awditur. Tantu veru, f'din l-inkjesta kien hemm rakkomandat li immorru għand il-Pulizija. Il-Ministru Bartolo kien jitkellem f'konferenza tal-aħbarijiet mal-President tal-GRTU Paula Bela. Spjega kif se jingħata kumpens finanzjarju lil dawk il-ħwienet li jkunu investew f'sistema awtomatika biex iħadmu l-Smart Cards. Dan fil-perjodu qabel il-Gvern iddeċida li jneħħiha. Dawk li ħadmu s-sistema fl-2013 ħajnataw 300 euro u dawk li ħadmu s-sistema fl-2014 ħajnataw 400 euro. Minn dan il-kumpens se jibbenefikaw 135 sit ta' ħanut. Is-sistema tal-Smart Cards neħħit fis-sajf ta' sena l-oħra u minflok il-flus li kienu jintefgħu fiha se jmorru direttament fil-kont bankarju tal-istudenti. In-nefqa amministrattiva kull sena kienet ta' madwar 175,000 euro flimkien ma' persentaġġ ta' kważi 2% fuq kull tranzazzjoni. Spejjeż illi nqataw kollha. Il-President tal-GRTU qal li bħalissa qed isiru wkoll diskussjonijiet mal-banek lokali sabiex il-flus jibdew jinħarġu fuq bażi ta' credit cards.